Fl-14 ta' Ġunju, 3 klieb instabu mejta marbutin ma' xulxin fil-baħar qrib Marsa l-Forn. Inqas minn xahar qabel, fit-19 ta' Mejju, kelba li wara ngħatat l-isem ta' Star instabet midfuna ħajja b'tiri sparati ġo rasha. Minkejja li d-Dipartiment tal-Animal Welfare prova jsalva, fis-6 ta' Ġunju il-kelba mietet waqt operazzjoni. L-atroċitajiet fuq dawn il-klieb ixxukkjaw lill-poplu Malti. Il-Partit Laburista kundanna bla riserva dawn l-atti ta' moħqrija u kattiverja. Atti li iżda jitfgħu dawl fuq il-ħtieġa li pajjiżna jfassal u japprova liġi li tipproteġi l-annimali u tagħtihom verament id-drittijiet. Il-kellim Laburista Gino Kawki għalli jittama li d-diskussjonijiet li kien hawn dan l-aħħar fuq moħqrija tal-annimali ma jtirux marrieħ. Iżda jrid ikun hemm eżerċizzju biex partijiet mill-liġi diversi u numru ta' avviżi legali fuq dan is-suġġett jiġu diskussa u impoġġija f'liġi waħda. Il-Partit Laburista għalli diġà beda jiddiskuti maqdiet u individwi involuti fil-qasam tal-ħarsien tal-annimali biex tittieħed azzjoni immedjata.